Jagħmel il-ħabib tagħna Kane Side li huwa l-mistieden illi mistijej illi ħajkellimna dwar il-kontroll fejn jidħol il-lob. M'aħniex qegħdin nitkellmu la fuq il-lob tal-futbol u lanqas fuq lob sportiv, imma qegħdin nitkellmu fuq jiena nsejjaħlu l-vizzju tal-lob. Kif inti qabel xejn? Ekku, nsellimlek Jean-Claude u l-Warren of Sinar tajjeb lilek u lit-telespettaturi kollha li qegħdin isegwuna. Sewa qed tgħid, nixtieq nibda billi ngħid li aħna maħniex kontra il-logħob rikreazzjonali li persuna tilab b'divertiment ma' sħaba ma' membri tal-familja tagħha. Jiġifieri jien naf li jkolli 4 telespettaturi li jiltaqgħu flimkien u jmorru għat-tombla. Dik ma fiha xejn ħażin. Hemm il-linja tal-kontroll kif dejjem niddeskrivija. Irridu nitkellmu naqra fid-dettall fuq. Ekku. U il-problemi jibdew jitfaċċaw meta persuna taqbeż dik il-linja tal-kontroll u ma tibqax tilab b'mod responsabbli u sfortunatament l-attività tagħha tibda twassal bil-mod il-mod għall-vizzju. Hawnhekk nixtieq nagħti deskrizzjoni tal-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli. Il-fondazzjoni x'inhu xogħolna? Il-fondazzjoni tnediet lura fit-18 ta' frar 2014 mill-Ministru ta' dak iż-żmien l-Onorevoli Mary Louise Colleiro Preka u mis-Segretarju Parlamentari ta' dak iż-żmien ukoll l-Onorevoli Edward Zammit Lewis. X'inhu lan tagħna? Lan tagħna huwa li niġbru u nimmaniġġjaw fondi kemm lokalment il-Gvern, servizzi tal-lob u entitajiet oħrajn. U anke wkoll fondi Ewropej biex niffinanzjaw riċerka, insaħħu il-kampanji edukattivi tagħna u kif ukoll permezz tas-servizzi tagħna inkomplu nkunu ta' spalla għal min sfortunatament qiegħed ibati mill-vizzju tal-lob. Issa, meta nitkellmu kampanja edukattiva, illi wieħed pereżempju fejn jidħol il-vizzju tal-alkoħol, ikollok kampanja tixrobx s-suq, naħseb illi ormai indrat. Biss naħseb illi bħala anka pajjiż nifukaw ħafna fuq il-problema ta' droga, nifukaw ħafna fuq il-vizzju u l-problema wkoll tal-alkoħol. Però jiena lija problema sikta illi sfortunatament jiena ngħid aħna kkankrati biha bħala soċjetà huwa il-lob. U tiskanta kemm wieħed ma jarajiex, dan m'intix ħadd tkun qiegħed fis-sakra u rawk tixxengel mal-ħajt, jew tħalt id-dar fis-sakra, jew inkella meqrud bid-droga mixħud x'imkien. Qed nitkellmu li l-ħajja tkun qed għall-barra, il-qoxra tidher dejjem l-istess, u mbagħad jibdew bil-problemi. Meta tgħidli kampanja, kampanja kif? Ara Jean-Claude, aħna bħala fondazzjoni nemmnu bisħieħ li il-poplu hemm barra għandu jkun marraf x'inhu lob responsabbli, x'inhu lob kompulsiv, x'inhu lob patoloġiku. Li anke l-kliem huma naqra tqal. Ekku. Aħna nemmnu aktar minn hekk, aħna nemmnu li rridu nibdew mill-età tenera tat-tfal tagħna. Sewwa. Aħna għandna il-kampanja edukattiva, bdejna mis-sena 2015, s'issa dwarna aktar minn 4,000 student, inżuru l-iskejjel primarji ta' raba sena madwar Malta u Għawdex kollu, fejn inżuru dawn l-istudenti u narfu nagħlmuhom kunċetti bħal lob responsabbli, kunċetti bħal ċittadinanza online, id-differenza bejn il-vizzi differenti. X'inhu lob patoloġiku? Lob patoloġiku x'inhu? Meta persuna tibda tagħti importanza żejda lil-lob, dak ngħidulu lob kompulsiv. Imma sfortunatament il-lob patoloġiku meta persuna jiena nħobb niddeskrivija hekk, torqod bil-lejl moħħa fil-lob, tqum filgħodu moħħa fil-lob. Ma ssib l-ebda pjaċir b'attivitajiet oħrajn barra l-lob. Sfortunatament il-lob patoloġiku iwassal għal diversi problemi. X'inhu huma daw il-problemi? Problemi soċjali. Inti ssiba diffiċli tkampa fuq il-post tax-xogħol. Issiba diffiċli tikkonċentra. Issiba diffiċli fil-relazzjonijiet tiegħek
kemm mal-membri tal-familja kif ukoll mal-maħbuba jew mal-maħbub tiegħek. Dan kollu iwassal sfortunatament għal vizzi oħrajn. Hawnhekk Jean-Claude nixtieq nirreferi daqsxejn għas-servizz ta' għajnuna li aħna noffru. Il-1777. Dak huwa n-numru. Iva, dan huwa free phone. Il-persuna tista' iżomm l-anonimità kollha tagħha. Hija? Iċċempel fuq dan in-numru 1777 u hemmhekk se ssib l-istaff imħarreġ tagħna tal-fondazzjoni. Jiena l-biċċa ta' xogħol hija dik, ġifieri jiena naf ħafna sitwazzjonijiet ta' ħafna nies illi huma inkwetanti. Il-persuna illi tilab kważi kważi tinnega li għandha l-problema. Anzi, tgħidlek jiena ma ħaqniex niżvoga, naħdem daqstant minn filgħodu sa filgħaxej. Għal-ġob nagħmel tnejn biex ngħajjex il-familja. Daw qed nitkellem fuq każijiet reali. Ġifieri jiena xi mmur naqbad 400 euro u nilagħbhom, ma ħaqniex jiena niżvoga. Issib min ukoll, isma' aħna niltaqgħu 4 ħbieb, nilagħbu naqra karti, però tissir ta' kuljum. Bl-istess mod għandek ukoll familji li jgħidulek issam billi mmur nilgħab jiena bi 15 euro karti forsi jitla li numru f'xi kompetizzjoni jew f'oħra. U hija xi ħaġa jisa ta' kuljum. Ġifieri bħal meta persuna toħroġ tixtri il-perżut u l-ħalib, għandek ukoll rutina li fi-ġranet in-nies imorru u jilagħbu. Saħansitra nara illi titkellem ma' nies illi jbijaw il-ħalib illi jgħidulek meta kompetizzjonijiet partikolari jolew, in-nies jixtru inqas. Meta għandek dik is-sitwazzjoni kollha? Fil-verità, min ħajċempel 1777? Ara, sewa qed tgħid li persuna tirrealizza li għandha problema hija diffiċli immens. Jiena dejjem ngħid l-ewwel pass huwa l-aktar pass diffiċli, huwa l-aktar pass importanti. Aħna l-aktar li nirċievu telefonati, Jean-Claude, mill-qraba, persuni tal-madwar ta' dawn l-vizzjati, u l-aktar li nirċievu telefonati minant nisa. Mhux minant nisa l-iktar li Iva. Nerġa' nirrepeti, li inti tilab b'mod rikreazzjonali u kulħadd għandu il-linji tal-kontroll, il-limitu tiegħi mhux il-limitu tiegħek. L-importanti li persuna nerġa' nirrepeti ma jaqbis dik il-linja. Inti taqbis dik il-linja meta tibda tonfuq aktar milli jmissek. Dan huwa l-ewwel kejl li wieħed irid jagħmel meta tisegwina. Iva, tidħol fi problemi finanzjarji ma tkunx tista' tlaħħaq mal-ħajja. Barra minn hekk pjaga soċjali oħra hija l-pjaga tal-użura. Fejn persuna tissellef fuq l-idejn. Dan kollu il-persuna involuta mhux dejjem jirrealizza vera. Għalhekk nirċievu ħafna telefonati mill-qrabat. Hemm l-għajnuna teżisti, jekk inti tħossok skomdu jew skomda li ċempel il-1777 għandna wkoll is-servizz ta' chatline fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt. Bottom right corner għandna il-chatline fejn tista' tżomm il-persuna tista' tżomm l-anonimità kollha. Flok iċċempel bit-telefon tkun tista' tiċċettja bil-kompjuter tagħha jew inkella bil-mobile tagħha. Li qed jgħaddili minn moħħi huwa dan, illi żgur hemm nies illi jafu, hawnhekk qegħdin naraw is-sit u fil-fatt grazzi wkoll għall-reġija qegħdin jindikawlkom kemm huwa faċli wieħed jidħol fuq is-sit u hemmhekk fejn hemm il-chatline ukoll tafasa u tista' tibda tiċċettja kif wieħed jagħmel ukoll fuq Facebook u social networks oħrajn. Biss li qed jgħaddili f'moħħi huwa dan u nixtieqek li sserraħ l-imħuħ ta' min qed isegwina. Li jkollok sitwazzjoni antipatika illi bdiet mill-vizzju tal-logħob hija weġa'. U ħafna minn nies jixtiequ li jgħinu lill-individwu illi jkun għaddej minn din is-sitwazzjoni, biss ikun hemm il-biża'. Illi isma' jinħammur inċempel 1777. U
ħandaħħal lill-ommi jew il-missieri fl-inkwiet. Jien għandi il-kuġin jew il-ħabib kbir tiegħi illi naf li għandu problema, imma dana ħanċempel dan il-helpline u daw ħajjeħdu xi azzjonijiet illi inaffru relazzjoni ta' bejnietna, aħna nkunu diġà qegħdin sew. U dan jista' wieħed jittieħdu xi passi fil-konfront tiegħu. Tista' tispjegali kif din il-biża' wieħed jista' jelibha? Ara, sempliċi hawnhekk fejn indaħħal il-ħila tal-istaff tagħna. Nirċievu ħafna telefonati, nisimgħu b'ħafna stejjer. L-istaff tagħna huwa imħarreġ sena sħiħa, mhux l-għajnuna tal-istaff tagħna biss, imma wkoll nirreferu ċertu każijiet lill-aġenziji terzi. Ukoll, jiġifieri aħna qegħdin innejnu b'mod kollettiv ukoll. Prattikament mill-aħħar statistika li ħarġet l-Awtorità Maltija għall-logħob, il-poplu Malti lura fl-2015 nefaq 125 miljun euro. Iva, dik hija realtà. Għandek 54% li labu bi flus. Issa minn dawk l-54% għandek 1% sa 2% li irrapportaw vizzju fil-lifestyle tagħhom. Iva, bej wieħed u ieħor għandek jisu bejn 2000 u 3000 persuna. Mhumiex ċifri allarmanti. Ma jiena mmur iktar mill-istatistika dawk huma dawk illi għamlu ir-rapport. Mbagħad għandek min ma jirrapportax. Ekku. U jiena nixtieq illi biex nikkonkludu wkoll l-appell tiegħek ikun għal dawk illi sissa jibżaw jċemplu dak in-numru li qed jaraw fuq l-iskrin biex jitolbu jew l-għajnuna għalihom jew għal min ħobbu. Ekku, hawnhekk nixtieq nagħmel kuraġġ lin-nies hemm barra, speċjalment lil dawk li qegħdin ibatu mill-vizzju u anke dawk ta' madwarhom, ċemplu 1777, ikkuntattjawna permezz tal-chatline tagħna wkoll. L-ewwel pass huwa l-aktar pass diffiċli imma l-aktar pass importanti, dejjem nirrepeti. L-għajnuna qiegħda hemm, l-istaff imħarreġ qegħdin lesti biex jgħinukom, ċemplu u ssibu l-għajnuna kollha neċessarja. Kejn, jiena nirringrazzjak ħafna, grazzi wkoll tax-xogħol qawwi għażem biżżejjed, grazzi jak il-Mażejra għax-xogħol kbir li tagħmlu bħala fondazzjoni. Fidejkom li qed isseguna tħallix il-logħob jilagħbek. Aqbad it-telefon u fuq in-numru 1777 ċempel sabiex vera kif qal Kejn il-pass l-iktar qiebes huwa l-ewwel pass, però mbagħad tkun naf li kif il-mument li jirrisponduk fuq dak il-helpline m'intix ħatibqa' tagħmel il-pass waħdek. U allura għandek nies professjonali li segwidaw lilek u lill-leżis tiegħek kif tistgħu toħorġu mill-problema. Nawguralek li ssib il-kuraġġ u tagħmel dak li għadu kemm spjegalna Kejn mill-Fondazzjoni għal logħob responsabbli. U nimxi għal naħa l-oħra ħalli nagħlqu din